Hello tfal, jiena Rajin Galia minn What Art Lessons u għall-darba oħra nilqakom għal din il-lezzjoni tal-arti fejn flimkien illum se nbeġġu karattru ieħor li jiena naf li tħobbu ħafna, jiena kont nħobbu wkoll li jismu Jerry, Jerry the Mouse, ta' Tom and Jerry biex niftehmu. Tajjeb darba karattru ħafna ħafna nies iħobbu, ħafna nies jikkustaw, kemm hemm qareb Jerry, taħseb bħal xi ħadd minnkom ukoll, imma nruħ nbeġġuh lil-lan Jerry. Mod sempliċi ħafna għal ipruva nagħmlukom mod sempliċi ħalli tkunu kapaċi tagħmlu intom ukoll. Ħanibdew l-ewwel passara billi nsibu l-nofs tal-karta. Jiena dejjem nuża karta oħra li tkun daqs il-karta tiegħi, nitwija min-nofs biex allura sit in-nofs ħanaq tal-linja vertikali, nawweġ il-karta tiegħi b'mod differenti. Importanti li meta nawġu l-karta tkun eżatt sattar il-ponta sa ponta. Nuħaf post emmek u emmek għanna il-nofs ta' għarissa. Biex nipenġu l-ġeri, ħanibdew bil-nipenġu s-ċirku kbir fil-nofs. Ma nistax nipenġi x-sattar f-ħafna, ġin kella ma joqdix ġeri kollu, għallur ħanna għaze illi namel il-ċirku ti għaj jisu minna unnek sa unnek. Għarajt minna għanna ċirku għawek. Issa kif u rejt kontra bi għorra ċirku ti għaj għaniprofa, mux għaniprofa nipenġi għam il-lewel da' għada snija, imħan għasmu ferba stadi. Għal għamil fl-ewwel step hawnhekk, għandawar il-karta, għamel ċirku ieħor, biċċa minn ċirku oħra hawnhekk, ħanerġa' ndawar il-karta, għamel biċċa kurva oħra hawnhekk, nerġa' ndawar il-karta, u hawnhekk, ser nagħmel il-kurva l-oħra. Tajjeb forsi. Mela hekk tagħmel mod aħna ċirku sabiħ u li użajt jiena flok użajt kompass, użajt idejja ir-rist, jew użajt ir-rist biex nagħmel il-kurva tiegħi allura nagħmel iċ-ċirku tiegħi. Mela, issa ħanibdew mill-ewwel biex niskuraw ftit żgħira in-nofs taċ-ċirku tiegħi. Dan iċ-ċirku qed niskuraw għaliex biex intom tkunu tistgħu taraw ftit żgħira hija. Fil-verità m'għandix għalfejn niskuraw daqshekk. Għaliex dan il-ħassu partijiet minnu għax dan għalkun bist il-bazi tagħna. Mela ħanibdew billi nagħmlu forma ta' ċir, forma ta' ittra ċir. Fuqna tal-lemin taċ-ċirku tagħna. Il-ċir il-forma ta' ċir tkun kemm kbira li jekk inkejlu l-għoli ta' ċir. Kważi għolja daqs iċ-ċirku li għamilna fil-bidu iċ-ċir il-forma ta' ċir. Titkun laxejn daqsa mhux ħażin. U ċir fin-naħa ta' fuq trid tinżel żgħira l-isfel biex taħbad ma' circuit 45 degrees jisu. Bangolu ta' 45. U hemmhekk għandna l-ewwel biċċa tagħna li hija l-istat. Issa li ħanagħmel fejn kelli n-nofs ħaninżel ftit żgħira l-isfel bejn wieħed u ieħor, jekk hawnhekk fih ħames tiswaba ħaninżel tnejn. Ir-ratio jisu tuħostu 5. Ġiħ ħaninżel żewġ tiswaba u ħanħalli tliet hawn l-isfel. Jiġri meta nkunu nagħmlu ċirku, iċ-ċirku tagħna nistgħu nkejlu ħames tiswaba l-isfel, ħames tiswaba l fuq, ħames tiswaba l hawnhekk, l-lemin, ħames tiswaba bejn ix-xellukkien. Kien ħok nuża ħafna measurements illi għandi available f'idejja. Hekk hawnhekk jiġifieri qed nuża swaba, qed nuża il-lapes, qed nuża forsi l-gomma, kultant inkejjel ngħid. Li qed tagħmel hawn sawek, allura dejjem nipprova nipprovizza bl-affarijiet li jkolli dak il-ħin. Mela, għamilna l-linja hemmhekk u nistgħu mill-ewwel nagħmlu tipu ta' semicircle li ħajnżilli kważi sa jsir taċ-ċirku u ħajjerġa' jitlaq lil fuq. Mela s'issa kull ma għamilna kien circle itra ċer bil-kontra ġiena. Iċ-ċer suppost tkun hekk, imma nagħmilha ċer bil-kontra, u issa minnha semicircle hemm qabad minn hekk. Fin-naħa tal-leb tax-xellug tas-semicircle tiegħi kważi fit-tarf, jew kważi fit-tarf, ħanpenġi triangle żgħir. It-triangle żgħir ħajkun fih ogħla ta' suba jisu ogħlin ta' suba. Ħanagħmel ċer din in-naħa forma ta' ittra ċer. Din in-naħa jew nistgħu nagħmluha ovali u ħanagħmlu ovali din in-naħa. Imma l-ovali ta' din in-naħa qed tkun daqsxejn żgħira ikbar. Fil-fatt qed taqbiżli n-nofs tiegħi, meta sibna n-nofs qed taqbiżli n-nofs tiegħi hemmhekk. Dawn ħajjinhom għaliex minn fuqhom ħanagħmlu lajnejn ta' ġeri
Mela lajnejn daġġeraħ namluhom minn hemmhekk, lajnejn ikunu jisom formata ovali. Imma l-ovali tkun tidħol ftit żgħira f'dawn iż-żewġ ovali żgħar li għamilna hawnhekk. Jiġi hemmhekk għandi l-ewwel ovali għad hemmhekk u hawnhekk ħanagħmel ovali oħra. Hemmhekk ukoll. Issa jista' jagħti l-każ li meta nkunu qed nagħmlu t-tpenġija bħal din. Meta lestu l-ewwel sketch ma jkunx jidher perfetta kif nixtiequ aħna. Allura tajjeb li nibdew dawn ix-shapes. Id-dettalji ma nagħmlu xejn, ħalli d-dettalji ħalluhom għall-aħħar. U qabel nibdew id-dettalji nlestu l-sketch biex inkunu ħabbi biha aħna. Once nimbagħad inkunu ħabbi bl-sketch inkunu nistgħu nmorru mill-ewwel għad-dettalj. Jiena sa issa ħabbi b'dak li qed nagħmel u nista' naqbad ukoll u nagħmel forma ta' triangolo imma it-triangolo tiegħi mhux se jkun għall-ponta, ngħata fuq mhux se jkun għall-ponta. U nista' mill-ewwel issa il-wiċċ tiegħi ħan nirranġalu għal żgħira x-xekla minn fuq għal l-circle issa ħan naqtalu dik il-biċċa fejn hemm di line, ħan idħol curve hawnhekk ħajħroġna għal żgħira l barra minn ġo circle tiegħi u mbagħad jerġa' jinaqad li mas-circle. U l-istess ħaġa fuq ħajħroġ li ftit żgħira mas-circle u mbagħad ħajrġa' jinaqad li jinaqad li miegħu. U allura hekk aħna mbagħad inħassru naqa' żgħira. Iċ-ċirku inizjali li kellna fil-bidu, mill-ewwel hawnhekk bdejna nġibu l-forma kif nixtiequ aħna ta' dan il-ġurdien imqareb. Tajjeb, mela. Once li għandi dawn il-biċċiet lesti u jiena kuntent b'dak li għandi ħa nibda bil-mod billi nibda nżid id-dettall ħa nibdew billi nżidu naqa' żgħira l-għajnejn. Għamilt żewġ ovali oħra iżgħar. Ġo l-għajnejn u ġo dawn l-ovali ħa nagħmel ċirku żgħir li dak normalment ikun abjad ħa nagħmel naqa' żgħira l-għajlexis. Minn ġo dawn l-ovali ta' taħt l-għajnejn għax aħna dejjem tinpinġu b'shapes ma ninsewx. Mela minn ġo l-ovali ta' taħt l-għajnejn ħa noħroġ il-mustaċċi, il-mustaċċi l-hemm, il-mustaċċi l-hawn dejjem dawn il-karta li tkun komda li dejkom tajjeb. U issa ħa nibda naħdem fuq il-ħalq ġo dak it-triangle li kelli diġà ħa nagħmel triangle ieħor. It-triangle li qed jibdieli minn taħt dak it-triangle li użajna biex nagħmel imnieħed. Mela fil-ħalq issa ser impenġu ftit żgħira l-insien, jiġifieri ħa mpenġu l-ewwel qisu għandna semicircle hemmhekk u dik is-semicircle ma tħanaqsmu naqa' żgħira min-nofs għal jiġina il-forma aħjar tal-insim. Minn hawnhekk il-mata isfel tas-circle tagħna ħa nibda tiela l-fuq, però x'in nasal f'nofs il-widna tiegħi ħa noħroġ biċċa qisu triangle imma triangolo ħajkun naqa' żgħira bil-kerf mhux ħajkun triangle just triangle għall-ponta. U minn hemmhekk din hija naqa' żgħira biċċa trikki għax minn hawnhekk mhux sa nibqgħu nimxu mas-circle li kellna imma ħa mmorru għal ġol widna ta' ġeri. Tajjeb, kif din taraw jiena ġieli li nagħmel iktar mill-linja waħda, għax l-ewwel linja ma kontrol bitni allura mbagħad inżidġi linja oħrajn u dik il-biċċa nistgħu inħassruha wkoll. Issa, in-naħa ta' fuq fejn tispiċċali il-widna l-kbira li għamilna fil-bidoni ħa nagħmel żewġ xarit għandi xara li tiela l fuq bejn iż-żewġ widnejn u għandi xara oħra li sejra fuq il-widna li għandi. Dar fuq naħa ta' xelokka. Hekk għandi x-xar lest ukoll. U hekk kif qegħdin naraw fiftit ħin aħna irnexxielna li nbenġu lil-ġeri the mouse. Tajt biċċa minn dak is-circle minn naħa ta' isfel. Ukoll. Issa, hekk għandna l-isketch tagħna lesta, issa wieħed jista' juża mediums differenti biex jagħmilha din jistgħu mpenġuha biż-żebba, jistgħu mpenġuha bil-watercolor, jistgħu mpenġuha bil-pencil colors, jistgħu mpenġuha bil-crayons u anke bl-oil pastels u jiena nixtieq li nara ħafna ġeriż fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, What Art Lessons, ibatunna drawings tagħkom aħna nieħu pjaċir ħafna naraw
dawn it-tpendijiet u saqsuna mistoqsijiet biex titalmu iktar dwar l-arti u dwar it-tpendija. Jena Rajn Galja, ma' Mozart Lessons, nir-ingrazzjawkom, nispera l-ħaktu kost pendju l-dan ġeremijaj u narakom dal-mwara. Grazie.